L-istudent spiċċa vittma ta' din is-sitwazzjoni. Dan kien is-sentiment espress minn student tal-inġinerija li kien mistieden fil-programm NetLive it-tnejn filgħaxija fejn iddiskuta l-kwistjonijiet li qed jolqtu lill-istudenti tal-MCAST minħabba tkaxkir tas-saqajn fuq il-ftehim kollettiv tal-letturi. Dan l-istudent iddeskriva l-inċertezza li qed tħalli mijiet ta' żgħażagħ inkwetati dwar il-futur tagħhom. Fil-fatt bosta jinsabu mħasba jekk hux se jirnexxielhom isibu xogħol f'każ li tippersisti din is-sitwazzjoni. Fil-waqt li oħrajn, speċjalment dawk fl-aħħar sena, qed jinkwetaw dwar jekk ikollhom xi jirrepetu sena oħra tal-istudji. Dan li qed nitilfu issa mhux ħanġibuh lura, speċjalment għal min għandu it-teżi min qiegħed l-aħħar sena, għana min wasal fl-aħħar tal-istudji tiegħu. U ma jafx jekk hux ħajispiċċa dis-sena jew jekk hux forsi ħajkolli jirrepeti sena oħra f'każ li dis-sitwazzjoni tibqa' ma titranġax. Għalkemm qed isiru xi protesti, ħafna studenti għadhom ma jirrealizzawx il-gravità tas-sitwazzjoni u qed jibqgħu lura milli jieħdu inizjattiva biex isemmaw leħinhom. Minkejja kollox l-istudenti bħalissa jibqgħu jattendu l-lectures fl-MCAST bit-tama li tinsab soluzzjoni malajr kemm jista' jkun. Ġifieri nixtieq li kulħadd iżomm f'moħħu li l-istudent spiċċa il-vittma tagħha din is-sitwazzjoni. Aħna spiċċajna dajna mal-ħajt ma nistgħu nagħmlu xejn fil-verità li fli nibqgħu immorru għal-lectures u nittamaw li titranġa s-sitwazzjoni, imma minn naħa tagħna ħlief li forsi nipprotestaw naqgħu immolaw. Ma nistgħu nagħmlu xejn bħala studenti. Quddiem din is-sitwazzjoni urġenti huwa insista li l-istudenti qed jibqgħu jittamaw li l-kwistjoni tal-ftehim kollettiv tissolva fi żmien qasir u li l-gvern jasal għal qbil.